Volunteer Sliema laqgħet il-Kunsill ta' Sliema ma' SOS Malta u l-Corporate Citizenship for Responsible Enterprises, il-CORE, f'proġett konġunt li se jiffaċilita l-mobilità għas-Slemiżi kollha, kemm dawk anzjani kif ukoll dawk b'xi diżabilità. Tliet siġġijiet tar-roti motorizzati mogħtija mill-Assoċjazzjoni Internazzjonali tal-Mara f'Malta u l-kumpanija OK Medical se jingħaqdu ma' 9 oħra provduti diġà f'dan il-proġett innovattiv li jkontribwixxi għal bidliet demografiċi f'Tata Sliema. Kull resident Slemiż jista' jaċċessa dawn is-siġġijiet b'xejn mill-Isptar St. James fit-triq George Borg Oliver f'Tata Sliema li ma' sptar qed jipprovdi l-loġistika kollha għall-proġett. Tkellimna mas-Sindku ta' Sliema Anthony Kirkop fuq l-isfidi li ltaqa' magħhom il-Kunsill Lokali sabiex jattwa proġetti bħal dawn. Konna viċinati minn SOS Malta li u l-Kunsill tal-għajnuna tiegħu biex napplikaw għal skema tal-Gvern li kienet toffri finanzi. Dina konna kwalifikajna lija u benefikajna u beda da setup. Fil-frattemp reġgħu semmew skemi oħra u aħna provajna nkabru l-istess ideja li kellna aħna biex nespanduha. U sfortunatament jiddispjaċik meta lokalità li offrit l-istess faċilitajiet li konna qegħdin nofru aħna, l-lokalità ġiet approvata u tagħna ġiet abbandonata. Jiena ħoss li għall-inqas meta jkollok żewġ proġetti li huma simili għandhom jibbenefikaw it-tnejn. Huwa wera tħassib ukoll fuq l-ammont kbir ta' toroq u bankini kkapparrati mill-iżviluppaturi għal kostruzzjoni li qed ixekklu l-mobilità fil-lokalità. Is-servizz ta' xufier ipprovdut mill-Kunsill Lokali ta' Sliema sa minn Lulju huwa disponibbli b'xejn għal kull anzjan Slemiż sabiex jagħmel il-qadjiet tiegħu kemm jekk biex imorru l-qudies, il-bank jew iċ-ċentru tas-saħħa. B'hekk il-Kunsill Lokali flimkien mal-komunità kummerċjali qed jagħtu l-opportunità li daw kollha immobbli biex jgħixu il-ħajja komunitarja barra minn djarhom.